Il-preżentatur fuq ir-radju tal-Partit Laburista Emanuel Cuschieri qal li jinsab konvint li bi Chris Fearne Prim Ministru il-Partit Laburista se jibqa' jkun partit rebbieħ. F'attività taħt it-tinda Qormi, Emanuel Cuschieri elenka numru ta' kwalitajiet fi Chris Fearne, fosthom li jara li l-Partit Laburista jkun b'saħħtu u jibqa' jirbaħ l-elezzjonijiet u li l-poplu jkun maqut u jkun Prim Ministru ta' kulħadd. Chris Fearne se jimxi fuq il-passi tal-maħbub tagħna li jibqa' f'qalbna Joseph Muscat illi jtina rebħ elettorali waħda wara l-oħra illi jagħmel il-ġid fil-pajjiż illi jara li minn fommu joħroġ biss kliem ta' mħabba, kliem ta' għaqda, kliem illi l-poplu iġibu viċin xulxin u ma jwieġibx għal provokazzjonijiet ċari li jkunu qed isiru kontra il-Partit u l-Gvern. Żied li jinsab konvint li bi Chris Fearne mexxej il-Partit Laburista jibqa' b'saħħtu għaliex diġà wera kwalitajiet ta' responsabbilta fit-tmexxija tiegħu fil-qasam tas-saħħa. Qal li Chris Fearne huwa l-awtur ta' miżuri importanti fis-settur li bihom gwadanjat is-saħħa tan-nies u li grazzi għalihom u ġid ieħor li ħoloq il-Gvern il-Partit Laburista baqa' jmexxi l-pajjiż. Emanuel Cuschieri temm jawgura lil Chris Fearne għaliex qal li jaf li jekk jingħata l-fiduċja se jassigura l-għaqda fih dan il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.